Kuntenti li għall-ewwel darba se jingħataw vuċi biex ikollhom id-dritt demokratiku li ta' 16-il sena jivvotaw fl-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali. Dan kien is-sentiment ta' ħafna miż-żgħażagħ ambaxxaturi ta' lokalitajiet differenti li kienu preżenti għal seminar organizzat mill-Kumitat tal-Vot 16. Bħala l-ewwel darba naħseb li għandna l-opportunità li bħala żgħażagħ insemmgħu leħinna permezz ta' vot. Naħseb tal-kunsilli lokali bdejna minna naħseb hija pass tajjeb ħafna. Waqt dan is-seminar saru interventi miż-żgħażagħ preżenti li tkellmu dwar kwistjonijiet li jolqtu l-kunsilli lokali fosthom dawk ta' finanzi. Kienu ħafna li fissru dritt tal-vot ta' 16-il sena bħala deċiżjoni storika li se tagħtihom iċ-ċans juru l-kapaċitajiet tagħhom u jipparteċipaw b'mod aktar attiv fil-komunità. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Stefan Buontempo għalli jekk kif qed niċċelebraw 20 sena mit-twaqqif tal-Kunsilli Lokali, il-vot 16 huwa pass storiku li tieħed mill-Gvern b'konvinzjoni u mhux konvenjenza. B'din id-deċiżjoni n-numru ta' votanti fl-elezzjonijiet lokali mistenni jiżdied b'4.5%.